Kull mimxi mod jaħdem f'siti tal-kostruzzjoni f'qasir żmien se jkun obbligat li jkollu Health and Safety Card apposta biex ikun preżenti f'sit tal-kostruzzjoni. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għall-Artijiet u l-Kostruzzjoni hekk kif ġiet enfasizzata l-importanza tas-sigurtà u s-saħħa fuq il-post tax-xogħol. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kumitat Konsultattiv tal-Industrija tal-Bini, il-Perit Charles Boħaġar, spjega li sabiex tingħata din il-Health and Safety Card kull min jaħdem f'sit tal-kostruzzjoni jrid jattendi għal korsijiet apposta. Ma' News il-Perit Boħaġar spjega li t-tul tal-korsijiet jiġi determinat mix-xogħol li tagħmel. Min ikun qiegħed ħaddim normali għandu Health and Safety Course ta' tisijat u fl-aħħar tal-kors isir assessment. Fil-każ ta' periti, engineer, professionals għandhom korsi twal ta' 25 sija raġuni qiegħda li dawk jitlu b'affiċċju oħrajn legali. Huwa spjega wkoll li bl-ebda mod dan ma jeżenta lil kuntratturi milli jaraw li jkun hemm is-sigurtà obbligatorja fuq il-post tax-xogħol. Sa issa madwar 3000 persuna għandhom din il-Health and Safety Card. Intant is-Segretarju Parlamentari għall-Artijiet u l-Kostruzzjoni Chris Ġus qal ukoll li persuni li jaħdmu fis-settur tal-beħ tal-proprjetà huma obbligati li jkollhom dawn il-cards biex jaċċessaw proprjetajiet li għadhom fil-proċess ta' bini. Jiena semmejt in-nies li jaħdmu fis-settur tar-real estate. Hemmhekk ukoll qed inħajru sillum għadu mhux obbligu iżda qed inħarsu qudiem sabiex din ukoll tkun obbligazzjoni fuq kull min jaħdem fis-settur. Intant preżenti għal din il-konferenza attenda l-Prinċipal u l-Kap Eżekuttiv tal-Akkademja tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, Rea Bela, hekk kif spjega li fuq is-suġġett tas-sigurtà f'siti tal-kostruzzjoni ħaddiema jistgħu jitħarġu permezz tal-kors tal-Iconstruct li ma' kors huwa bla ħlas huwa maħsub li jżid il-litterizmu diġitali fl-industrija tal-bini u l-kostruzzjoni.